Insellmilkom. Illum it-tnejn 28 ta' Settembru nilqakom għal din il-Qudiesa u Rużarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jallimna li minnu li żar fostna dak huwa l-kbir. Mulej, warrab minna il-kilba għall-poter u x-xewqa li nitkabru u għallimna it-triq tal-umiltà u tas-sempliċità sabiex insibu il-ferħ veru tal-ħajja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, int tatina l-aqwa xhieda ta' seta' tiegħek bla tarf billi taħfrinna tħenna lina. Xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedit tiegħek u tatina semm il-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ġobb. Ġara darba li wlied Alla resqu quddiem il-mulej u fosthom ġie wkoll ix-xitan. U l-mulej staqsa lix-xitan: "Mnejn inti ġej?" Ix-xitan wieġeb lill-mulej u qallu: "Min dawra mad-dinja, kont nitlajja lawn u lemm." Il-mulej reġa' staqsa lix-xitan: "Il-qaddej tiegħi Ġobb, ħsibt fih? M'hawn xi ieħor bħalu fid-dinja, raġel perfett u tajjeb, jibża minn Alla u mbiegħed mill-ħażen." Ix-xitan wieġeb u qal: "Tgħid għalxejn Ġobb jibża minn Alla? Forsi int ma bnejtx ħajt madwaru u madwar daru u madwar kull ma għandu kif iddur? Berikt kull ma għamlu jdejh u ġidu kotor mal-art kollha kemm hi. Imma mitt idek u wolqot kull ma għandu u tara jekk jisqtekx f'wiċċek." U l-mulej wieġeb lix-xitan: "Ara kull ma għandu f'idejk, biss terfax idek fuqu." U x-xitan telaq minn quddiem il-mulej. Mela darba wlied Ġobb subien u bniet kienu qegħdin jieklu jixorbu l-inbit għand ħuhom il-kbir. U ġie għand Ġobb messaġġier jgħidlu: "Il-gniedes kienu jaħartu bil-ħmir jiraw ħdejhom, qabżu fuqhom is-sabijin u ħatfuhom u lill-qaddejja darbuhom b'xifer is-sejf. Bqajt jiena waħdi biex narfek dan." Kien għadu ma waqafx jitkellem dan meta ġie ieħor jgħidlu: "Niżel nar mis-sema, ħaraq l-imrieħel u l-qaddejja u belaħħhom. Bqajt jien waħdi biex narfek dan." Kif kien għadu jitkellem ġie ieħor jgħidlu: "Il-kaldin niżlu fi 3 ġemat u nxteħtu fuq l-ġmra u ħatfuhom u lill-qaddejja darbuhom b'xifer is-sejf. Bqajt jien waħdi biex narfek dan." Kif kien għadu jitkellem ġie ieħor jgħidlu: "Uliedek subien u bniet kienu qegħdin jieklu u jixorbu l-inbit għand ħuhom il-kbir. U dlonk qam riħ qawwi min-naħa tad-deżert u ħabat għad-dar min-naħa tal-4 kantunieri tagħha
u waqgħet fuq iż-żgħażagħ u mietu. Bqajt waħdi biex narfek b'dan. Imbagħad Ġob qam, ċarrat ħwejġu, qaxxar rasu, niżel wiċċu fl-art u beda jsalli u jgħid: Eri ħrifx minn ġu fommi, eri nerġa' mmur hemm. Il-mulej tagħni u l-mulej ħadli. Ikun imbierek isem il-mulej. F'dan kollu Ġob ma dinibx u ma qalx dawa waħda kontra Alla. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Ressaq widintek lejja mulej isma' kliemi. Ressaq widnejk lejja mulej isma' kliemi. Isma' mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi. Għati widen għat-talb tiegħi, bla qerq u ma xuftejja. Ressaq widintek lejja mulej u isma' kliemi. Min għandek toħroġ il-ġustizzja għalija, għajnejk jaraw is-sewwa, jekk qalbi tiflili, jekk bil-lejl iżżurni, jekk inti tġarrabni, ma ssib ebda qerq fija. Ressaq widintek lejja mulej isma' kliemi. Insejjaħlek għax int weġibni o Alla, ressaq widintek lejja isma' kliemi. U rit-tieba tiegħek tal-għaġeb. Int li teħles mill-edewwa lil min jittama fil-leminija tiegħek. Ressaq widintek lejja mulej isma' kliemi. Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqti u jagħti ħajtu fidwa l-kotra. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek. F'dak iż-żmien qamet kwistjoni bejn id-dixxipli dwar min kien l-akbar fosthom. Ġesu għaraf x'kellhom f'moħħhom u ressaq tifel żgħir leħ qiegħdu ma' ġenbu għalilhom: min jilqa' lil dan it-tifel żgħir minħabba f'ismi jkun jilqa' lili, u min jilqa' lili jkun jilqa' lil dak li bagħtni, għax minnu l-iżgħar fostkom ilkoll dak hu l-kbir. Qabeż Ġwanni u qallu Mallem rajna wieħed ikeċċi xjatem f'ismek u ridna nżommuh għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qallu la żommuhx għax min mhuwiex kontra tagħkom huwa magħkom. Il-kelma tal-mulej. Wieħed mill-mumenti ibsin għal Ġesu kien meta hu għaraf li d-dixxipli bejniethom kienu qed jitkellmu fuq min kien l-akbar. Anzi, l-Evanġelju ta' San Luqa jgħid għamet kwestjoni bejniethom dwar min kien l-akbar. U kien dan mument ta' għafsa ta' qalb għal Ġesu, għax kien imur kontra dak li għallimhom. U iktar meta dan ir-rakkont tal-lum jiġi eżatt wara. Ir-rakkont meta Ġesu lid-dixxipli qed jgħidilhom għat-tieni darba minn xi se jgħaddi, li se jgħaddi mill-mewt, bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin. X'għamel Ġesu? Ir-rabja mad-dixxipli kellu għalfejn. Kieku r-rabja, imma Ġesu ipprova dejjem ifissrilhom u jerġa' jfissrilhom, forsi tidħol f'moħħhom u tidħol f'qalbhom li fis-saltna ta' Alla ma tirraġunax hekk, m'għandikx tirraġuna minnu l-aqwa minnu l-akbar. U għalhekk biex ifehmhom ressaq leħ ta' kit-tifel ċkejken u għalilhom min jilqa' lil dan it-tifel żgħir minħabba f'ismi ikun jilqa' lili, u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li bagħtni, għax minnu l-iżgħar fostkom dak hu l-kbir.
nifmu dal-klim ta' Ġesu għax qalu iktar minn darba lid-dixxipli. U rrid jgħidilhom illi l-iktar importanti fis-Sant Natalla u li aħna mhux inħarsu lejn anfusna bħala d-dixxipli tiegħu. Ma nħarsu lejh lejn Ġesu u fin-nies naraw ukoll lilu. Fis-servizzi nistgħu nagħtu lin-nies, speċjalment il-liżgħar u l-aktar fil-bżonn naraw lilu. U dan Ġesu qalu diversi drabi bħal meta qal min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jgħod wara kulħadd u jkun il-qaddej ta' kulħadd fl-Evanġelu ta' San Mark. U iktar il-qudiem ta' l-iktar ħanejtek stampa ċara li baqgħet f'moħħ id-dixxipli fl-aħħar ċena meta niżel jaħsel saqajn id-dixxipli u qalilhom intom issejħuli Mgħallem u Mulej u tgħidu sewwa x'hekk jien. Mela jekk jien li jien il-Mulej u l-Mgħallem siltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien hekk tagħmlu intom ukoll. Dal-kliem id-dixxipli femuh mod sħiħ wara li Ġesu qam mill-mewt. Imma huwa kliem li jrid jiġi ripetut diversi drabi lilna. Il għaliex dejjem tibqa' tendenza fina bħala bnedmin u allura anke fina fil-Knisja stess li aħna nitkellmu jew naħsbu fuq minnu l-akbar, minnu l-aqwa, minnu l-aktar superjuri, fejn il-preċedenza, min jiġi l-ewwel. Dal-kliem u daħsibiet illi meta tasarhom m'hemm xejn evanġeliku fihom. Ġesu iridna naħsbu mod ieħor u ngħixu mod ieħor. Mod li aħna inħarsu lejh u niftakru li l-kobor qiegħed fil-qadi. U għalhekk li l-isbaħ titlu tal-Papa huwa għaddej tal-qaddejja ta' Alla. U dak hu t-titlu li aħna għandna l-iktar nożżu mhux sempliċement bħala titlu ma billi ngħixuh. Meta aħna ngħixu dal-kliem u allura ikonna f'qalbna tassew dan l-ispirtu li nilqgħu l-oħrajn li nagħtu s-servizz l-oħrajn, speċjalment lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn. Li nieqfu ma' min ikollu b'xi mod jew ieħor ħtieġa ta' xi ħaġa li nagħmlu l-ġid. U hemm insibu l-ikbar skop tagħna bħala dixxipli ta' Ġesu hemm inkunu tassew qegħdin nixbħuh. Nafu meta naqdu bħalu mhix kwistjoni ma taqdix b'teatrin biex għal wiċċ in-nies, imma taqdi għax verament temmen li dak hu li jixtieq minna Ġesu hemm hu l-kobor. U jekk se nitkellmu fuq min jiġi l-ewwel minnu kbir jiġi l-ewwel Ġesu u min jixbħu tassew fil-qadi. Nitolbu għalhekk illum il-Mulej biex jagħtina dan l-ispirtu jippurifikana moħħna u qalbna meħsibijiet oħra li kultant jitlu fina ta' tfittxija ta' minnu l-ewwel u l-akbar, jgħinna biex nożżu dak li jossu u biex ma norbtux qalbna b'xi mod ma' dak li hu jistkerraħ u biex jgħinna biex bħalu nkunu tassew għaddejja u nsibu il-kobor fil-qadi b'ħafna imħabba u b'ferħ kbir. Inresqu issa tal-bit tagħna lil Alla f'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun Mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għallimna Mulej nimxu warajk
fil-qaddi u f'servizz tal-oħrajn u qatt ma nfittxu dak li inti għalik mistkerraħ, jiġifieri li b'xi mod niddominaw nitkabbru fuq l-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għat-tfal u l-istudenti li bdew uħut minnhom l-iskola llum jew nkella se jibdew fil-ġranet li ġejjin, tolbuk biex tagħtihom lajnuna lilhom il-familji tagħhom, il-għalliema, l-edukaturi, l-mexxija tal-iskejjel u dawk kollha involuti f'dan iż-żmien hekk diffiċli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għad-don tal-ħajja fil-forum kollha tagħha. Ħallinix mulej li nkunu aħna stess li nkasbru dan id-don bażliet egoistiċi li nagħmlu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-murda kollha dawk fl-isptarijiet fid-djar tagħhom jew li anki qegħdin jirċievu l-kura barra minn Malta, tolbu għal-bżonnijiet tagħhom biex intatihom lajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-anzjani biex qatt ma jħossuhom waħedhom imma jsibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn il-ġranet, biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu wkoll għal dawk il-persuni li mietu marqa fil-Mediterran madwar 200 persuna fil-ġimgħa li għaddiet. Nitolbu għalihom li kellhom ħabtu wiċċhom ma' kundizzjonijiet hekk iebsa u nitolbu biex aħna dejjem naħdmu għad-dinjità u l-ħarsien tal-ħajja ta' kull bniedem għax kull bniedem ġbija ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej jilqa' it-talbiet tagħna u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-ardu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-din jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Roħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiftir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ħanina milli din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna lajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfu lubna l-fuq. Nerfgħu mlejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Dak sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama s-sieħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anċi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawit. Imbirek minn ċej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
li meta kien se jingħata biex mir-rajħ jibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoq li mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum. Affrinna dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina. La daħanix fi tiġrib. Iseħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li intrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi drubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulejdi dan il-misteru tas-sema jġeddilna fi ruħu ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fid-batijitu aħna u nxandru l-mewt tiegħu, hekk ukoll niksbu fil-glorja l-wirt miegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Alla tana isma talbtana ejna u afmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minn nar tal-infern u ġeneraw kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Obżnata kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejn. Slima lik Marija bi grazzi minn bija murejmija kien berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi minn bija murejmija kien berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi minn bija murejmija kien berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi minn bija murejmija kien berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa
Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo-Rina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dehri. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo-Rina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina l-inti omna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenna l-rebeħ kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta sitna Marija prezentat il-bina Ġesu fit-tempju. Missirna l-inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna l-nubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissna minna tal-infern u ġenna l-rebeħ kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija tilfet il-bina Ġesu u wara 3 tim sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi.
Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر من خاطئ علينا لا تدخلنيش في التجريب بس دهلسنا من الدنيا. Sema rik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مذنبين السا في السيئات الموتانا. Sema rik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مذنبين السا في السيئات الموتانا. Sema rik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مذنبين السا في السيئات الموتانا. Sema rik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مذنبين السا في السيئات الموتانا. Sema rik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مذنبين السا في السيئات الموتانا. Sema rik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مذنبين السا في السيئات الموتانا. Sema rik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مذنبين السا في السيئات الموتانا. Sema rik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مذنبين السا في السيئات الموتانا. Sema rik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مذنبين السا في السيئات الموتانا. Sema rik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مذنبين السا في السيئات الموتانا. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. كيف كم البدو السا وديم يبقى ديم تديم. Marija Santismorina li inti omna għalik jisma t-tarbtana dak it-wilet għalina li tikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneral bih kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijek. Slima lik sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Li li kienajtu għali xaħna it-turufnati u li teva. Li li knitnidu aħna li nibku nolf u f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela avukata tana, dawwallejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina, urina, wara dan turufnament il-Ġesu, frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina, opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر من خاطئ علينا لا تدخلنيش في التجريب بس دهلسنا من الدنيا. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مذنبين السا في السيئات الموتانا. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. كيف كم البدو السا وديم يبقى ديم تديم. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, دال تديم اللي فوق. jistriħu fil-paċi. Mulej ħnina, مولاي هنينا. Kristu ħnina, كريستو هنينا. mulej ħnina, مولاي هنينا. Kristu ismana, كريستو اسمانا. Kristu l-qattalbtana, كريستو القتال تانا. Missier Eternalla, هنا لينا. Ibn Alla li fdejt id-dinja, هنا لينا. Spiritu Qaddis Alla, هنا لينا. Trinita Qaddis Alla wieħed, هنا لينا. imqazza Marija, اطلب علينا. imqazza Ummalla, اطلب علينا. imqazza xibba ta' xbejbiet, اطلب علينا. ta' Kristu, اطلب علينا. il-Knisja, اطلب علينا. tal-ħnina, اطلب علينا. tal-grazzja ta' Alla, اطلب علينا. it-tama, اطلب علينا. li żjed safja, اطلب علينا. li żjed nadifa, اطلب علينا. muxebba, اطلب علينا. bla teba, اطلب علينا. li tistħoq l-imħabba, اطلب علينا. tal-aġeb, اطلب علينا. tal-pariri tajjeb, اطلب علينا. ta' min ħalaqna, اطلب علينا. ta' min salvana, اطلب علينا. xebba kollu kaqal, اطلب علينا. xebba li tistħoq kull qima, اطلب علينا. xebba li tistħoq kull foħrija, اطلب علينا. xebba kollok seta, اطلب علينا. xebba kollok ħnina, اطلب علينا. xebba dir marbuta ma' Alla, اطلب علينا. mera ta' dosija, اطلب علينا. tron tal-erf, اطلب علينا. bidu tal-ferħ tagħna, اطلب علينا. ammara tal-Ispiritu Santu, اطلب علينا. ammara ta' kull grazzja, اطلب علينا. ammara ta' kull tieba, اطلب علينا. warda mistika, اطلب علينا. torri ta'
David, Itlob għalina. Torri ta' Lavorju, Itlob għalina. Dar ta' Deb, Itlob għalina. Arka ta' Rabta ġdida, Itlob għalina. Bib ta' Sema, Itlob għalina. Kewba ta' Filodu, Itlob għalina. Saħħa tal-Morda, Itlob għalina. Ken tal-Midinbin, Itlob għalina. Faraċ tal-Migranti, Itlob għalina. Faraċ tal-Imniktin, Itlob għalina. Għajnuna tal-Insara, Itlob għalina. Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-Anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġim Qadsa Marija, għatina nitolbuk li inna li nistqaru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fuq siqtajja tas-sema, idfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-iswirt iżina l-oħra li jiġġerew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-Santan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u l-Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlog glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġel qaddisin kollha tiegħu.
Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Fil-waqt li nirringrazzjakom tal-ġenerożità tagħkom, infakkarkom li min jixtieq jgħin lill-Knisja f'Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistidenjati donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-241-281 għal aktar dettalji. Mill-ġdid grazzi u nsellmilkom.